Il-manifest tagħna u wieħed pożittiv, realistiku u fattibbli. Fejn juri biċ-ċar ir-rabta tagħna u bejna u bejn iċ-ċittadin Malti u Awċi. Hekk beda d-diskors tiegħu id-deputat mexxej Laburista Lewis Grech l-erba' filgħaxija waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista. Qal li f'pajjiżna jeħtieġ li tibda relazzjoni politika onesta bejn il-politiku u ċ-ċittadini. Il-maġġoranza tal-Maltin iridu bidla fis-sistema ta' kif issir il-politika għal Lewis Grech, maġġoranza li trid li ċ-ċittadin jiġi qabel l-arroganza tal-politiċi. Lewis Grech qal li jekk jingħata l-fiduċja gvern ġdid fid-9 ta' Marzu li ġej ikun f'pożizzjoni li jagħmel differenza f'ħajja iċ-ċittadini. Bidliet li filwaqt li eliminaw l-arroganza isaħħu l-valuri tal-kontabilità u tal-imparzjalità. Tkellem ukoll id-deputat mexxej Tony Abela li qal li l-garanzija ta' dan il-programm elettorali huwa il-poplu Malti u Awċi. U l-garanzija li dawn il-prinċipji, dawn il-proposti mhumiex weddiet dawn huma affarijiet li jridu jsiru. Il-garanzija ta' da kollu huwa intom ħafna oħrajn bħalkom barra qed jistennew eluf bil-ħeġġa bl-entużjażmu kollha tagħhom illi jaraw li Malta tinbidel għall-aħjar. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista rried li d-divorzju ma jidħolx f'pajjiżna u l-Partit Laburista qal le. Fid-drittijiet tal-persuni omosessuali, il-Gvern baqa' m'għamel xejn f'dan ir-rigward f'dawn l-aħħar 25 sena u l-Partit Laburista għal darb'oħra reġa' qal le jidħlu id-drittijiet ċivili. Se jgħid le wkoll għal Tony Abela għal dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista dwar il-kuntratturi u n-negozjanti li l-Partit Laburista se jkollu relazzjoni magħhom għaliex Malta ma tistax tgħaddi mingħajrhom. Aħna il-battalji ma nagħmluhomx mal-kuntratturi u n-negozjanti għal id-deputat mexxej, iżda nagħmluhom kontra l-marda tal-kanċer, kontra l-faqar u kontra l-korruzzjoni. Tem jgħid li l-Partit Laburista ma jħalli lil ħadd waħdu iżda jħares l-interess tal-poplu Malti u Awċi kollu.